Ftit iktar minn xar ilu raw il-bidu tagħhom. Ħolma li nibtet minn riċerka ta' studenta dwar tfajliet attivi faqdiet studenteski. Ħolma li waslet biex waqt attività taħt il-patroċinju tal-President Mary Louise Colero Preca twilet in-Network of Young Women Leaders. Il-dqajna ma' Samantha Patch Gazan, l-studenta li faslet in-Network, u Naomi Kakija, waħda mill-ewwel membri. Patch Gazan spiegat li waqt intervisti għat-teżi tagħha fl-2015 beda jinħass interess kbir għal-Network bħal dan. Palissa għadin tim ta' seba, bnejna l-bazi biex nejdu għek, ġifiri, so jes, ħadna għara żmien, imma naħseb li l-pedamenti u ma' soldi ħafna palissa ġifiri sanka kabbarna għanna monta membri ġifiri. Fil-fat f'xar biss ma' Network diġa sieħbu 85 membru. Fattur tgħid Patch Gazan li bla dubju kien mejjun mill-mod kif tnediet laqda waqt l-attività tal-President's Foundation propju f'jum il-mara. Dik tagħt exposure anka biex konna partnerships eventually, ġifieri aħna we look forward to working with other women's organizations. Apparti hekk ovvjament nużaw social media, bħalissa ovvjament minħabba speċjalment nuqqas ta' finanzi m'għandniex biex nagħmlu website da affarijiet, però għandna social media differenti u naħseb qed nilħqu anke tfajliet through that. Hemm tliet affarijiet importanti li l-membri se jaħdmu għalihom. Il-valur ta' networking biex tfajla li mxiet pass fil-karriera tagħha tgħin lil tfajla oħra u l-ħtieġa li l-isfidi li tfajliet żgħar isibu biex jidħlu fi rwol importanti fil-karriera ikunu indirizzati. U t-tielet pilar hija leadership. Meta qed ngħidu leadership u l-barriers li ssib tfajla jew mara biex tilħaq x'imkien, mhix ġust li x'innasa biex inkun fil-bord hemm xi ħaġa twaqqafni, imma jien meta nkun żgħira kif qed nitrabba biex naspira biex inkun leader jew biex naspira biex inkun omm biss u nżomm il-familja biss. Fl-iskola, fl-edukazzjoni x'qed nitgħallem, meta mbagħad nikber nistudja l-università ma qed nara oltre. Naomi Kakija spjegatilna li kienet studenta attiva ħafna sa minn qabel l-organizzazzjoni. U staqsejnija għalfejn għażlet li tissieħeb ma' Patch Gazan f'din il-ħidma. Nixtieq li nikkontribwixxi, nemmen li baqgħu li iktar nikkontribwixxi fil-verità għadni nibda u triqija twila. Ġifieri nemmen li network ħajtini l-pediment li għandi bżonn biex inkompli niltaqa' ma' nies ġodda, nkompli nagħmel il-kuntatti li għandi bżonn u nkompli nemmen fija nnifsi fit-triq il-fuq.